L-għodwa tajba lil kulħadd. Illum it-2 ta' Novembru l-Għid tal-Mejtin huwa jum li fih infakru l-mejtin kollha. Il-Knisja f'Malta qed tiċċelebra wkoll il-ġublew ta' dawk li tilfu lil minnu għażiż għalihom. Il-quddiesa tal-lum se ssir mill-Knisja Parrokkjali ta' Marija Annunzjata f'Ħalbalzan, waħda mill-eqdem parroċċi f'Malta. Fiha insibu il-Fundazzjoni Dar Merħba Bik li tipprovdi shelter ta' emerġenza għal nisa u wliedhom li jkunu sofrew vjolenza domestika, l-uffiċini tas-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija li jieħdu ħsieb l-iskejjel tal-Knisja Kattolika f'Malta u Għawdex, kif ukoll ċentru għal migranti li m'għandhomx saqaf fuq rashom immexxi mill-Kummissjoni Migranti. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof flimkien mal-Kappillan Dunkarm Farrugia. Illum ninsew ħidmitna ħanfaħru lil Mulej tal-ġid li għamel magħna fejn ma jonqosna xejn. Ninsew fuq mewt setana, Kristu ħareġ rebbieħ. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-paċi magħkom. Dan il-vers mill-innu tal-bidu ta' din il-quddiesa jfakkarna liex
anke f'jum il-Ħadd fit-2 ta' Novembru mal-Knisja kollha infakru lil ħutna mejtin. Għax jum il-mulej niċċelebrawh fl-ewwel jum ta' kull ġimgħa il-Ħadd għaliex il-mulej bħallum fuq mewt Setana. Bħallum ħareġ rebbieħ. Din hija l-fidi li tagħmilna nsara, il-fidi fil-mulej li miet u għamel li mwiet. F'din il-fidi aħna llum nitolbu għal ħutna li jagħmlu l-aħħar vjaġġ. Il-vjaġġ li l-kol kemm aħna se nagħmlu l-aħwa. Jiena l-mulej nħobb ngħidlu meta trid imma minix maġġel, imma meta nitlob islima u qaddisa ngħidilha wkoll itlob għalina midinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. F'din il-parroċċa dedikata lill-Unzjata lil dan il-misteru kbir tal-iben ta' Alla magħmul bniedem u tad-disponibilità totali ta' Marija għat-tħabbira tal-Anġlu Gabriel, jew nitolbuha biex dejjem tkun magħna b'mod speċjali fis-siegħa tal-mewt tagħna u li takkumpanja wkoll il-ħutna li ħallewna li fil-misteru tal-ħnina ta' Alla li saffina għandhom bżonn huma grati għat-talb tagħna. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej għati widen għat-talb li qegħdin nagħmlulek biex jissaħħaħ it-twemmin tagħna fil-qawmin ta' ibnek mill-imwiet. Hekk titqawwa t-tama tagħna fil-qawmien mixtieq tal-qaddejja kollha tiegħek għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġob. Ġob wieġeb u qal mhux li kien jiġi maħżus fil-ktieb jew b'xafra tal-ħadid u ċ-ċomp għal dejjem fil-blat jitnaqqax. Jien naf li d-difensur tiegħi ħaj u fl-aħħar fuq it-trab iqum. U wara li jintemm ġildi mingħajr laħmi nara l-Alla li jien narah ma' ġenbi. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Nemmen li qed nara t-tjieba tal-mulej fart il-ħajjin. Flimkien nemmen li qed nara t-tjieba tal-mulej fart il-ħajjin. Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer. Flimkien nemmen li qed nara t-tjieba tal-mulej fart il-ħajjin. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej li ilha nfittex li nammar f'dar il-mulej il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej u mbakkar fit-tempju tiegħu. Flimkien nemmen li qed nara t-tjieba tal-mulej fart il-ħajjin. Isma' mulej il-leħen tiegħi meta ngħajjat ħenna lija u weġibni. Jien infittex il-wiċċek mulej, la taħbix wiċċek minni, flimkien, nemmen li qed nara t-tjieba tal-mulej fart il-ħajjin. Nemmen li qed nara t-tjieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej, ngħidu flimkien, nemmen li qed nara t-tjieba tal-mulej fart il-ħajjin.
Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, it-tama ma tqarraqx bina, għaliex l-imħabba ta' Alla issa wbet fina permezz tal-Ispirtu Santu li kien mogħti lilna. Meta kien il-waqt li aħna konna għadna bla saħħa, Kristu miet għal dawk li kienu bla Alla. Wieħed bil-kemm imut għal bniedem ġust, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed tajjeb. Iżda Alla wera mħabbtu lejna meta Kristu miet għalina. Aħna ġustifikati b'demmu, insalvaw permezz tiegħu mill-korla ta' Alla. Jekk meta konna għadna edewwa ta' Alla tħabbibna miegħu bis-saħħa tal-mewt ta' ibnu, kemm aktar issa li aħna ħbieb miegħu insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu. Mhux hekk biss, imma niftaħru wkoll f'Alla b'sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu issa ksibna il-ħbiberija ma' Alla. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lil Alla. Ir-rieda ta' missieri hija din li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: dak kollu li missieri jagħtini jiġi għandi. U min jiġi għandi ma nkeċċieħx il-barra, għax jiena nżilt mis-sema biex nagħmel mhux ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min bagħatni. Issa r-rieda ta' min bagħatni hija din li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ir-rieda ta' missieri hija din li kull min jara l-iben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-mulej. Hemmu kliem ta' faraġġ dan il-kliem ta' Ġesu. Qed jgħidilna ċaru tont li hemm rieda ċara
tal-missier. Irid li kull wieħed waħda minna naslu ħanajda bl-Ingliż at destination. U d-destinazzjoni tagħna hija waħda. Il-post imħejji għalina. Dejjem timpressjonani l-espressjoni ta' Ġesu meta jilqa' lil dawk li f'ħajjithom ikienu laqgħuh fil-proxmu, kont bil-ġuħ tmajtuni, kont bil-għaċċ sqejtuni, kont barrani u l-ħabġejtu żuruni, jgħidilhom itlu fil-għena ta' sikom, fl-amara imħejjija likom sa mill-bidu tad-dinja. Meta jikkundanna lil dawk li jiddeċidu li m'għandhom bżonnu, jgħidilhom morru fit-telfin ta' dejjem imħejji għax-xitan u l-anġli tiegħu. U dit impressjonani jien. Għaliex hemm alternattiva għall-ġenna, il-mulej jiskansana kif ngħidu, imma mhix imħejja għalina. Jekk hemm mara mħejjija li jew għalik, hija dik li nkunu ma' Alla li huwa mħabba. U r-rida tiegħu hija ċara li ħadd ma jintilef. Anzi, l-ordni li tali l-liben u li ma jħalli li ħadd jaħrablu minn taħt idejh, evidentement. Il-misteru tal-libertà ta' kull wieħed waħda minna huwa misteru trement. Il-mulej għandu rida qawwija li jsalvak jekk inti ma tridx tgħix miegħu. Il-libertà li tak jirrispetta wkoll. Hija responsabilità tremenda li għandna ħutna. Aħna u niftakru fl-aħwa tagħna li ħallewna l-maħbubin tagħna, missirijietna, ommijietna, min jiġi minna tant nies li forsi kienu għawmana bħallum sena. U rieħ ta' sija inadda fqija, ngħidu bil-Malti. Kullum inħossu l-preżenza tagħhom fil-misteru tax-xirka tal-qaddisin u ta' dawk li frott il-ħnina talla qegħdin jgħaddu minn proċess ta' tisfija. Mhux proċess ta' ħin, imma huwa proċess. Aħna l-orri finsara tawħ isem ta' tisfija, purgatorium. Purgatorium tfisser proċess ta' tisfija, mhux post, imma proċess ta' tisfija. Huwa wkoll l-espressjoni tal-ħnina ta' Alla. Alla li meta jsejjaħlek jinduna li l-bagalja da mhux ippakjata kollha, jew insejt it-toothpaste jew ma nafx, jgħidlek ħanatik naqra ċans, nirranġaw ftit, niftehmu bejnietna. Kemm kbira l-ħnina ta' Alla li anke fil-punt tal-mewt ipoġġi qudiemna għażla u dawl biżżejjed biex narfuh u nħobbuh. Ma l-għażla f'idejna. U jekk iridu nibdew induqu ftit mill-ġenna minn issa, it-triqna fuqha. Niltaqgħu miegħu fil-proxmu tagħna. Trid tidra l-għena tal-ġenna, iltaqa' miegħu u għaddej fit-triq. Anke meta jkun imżejjen bl-antipatija kollha tad-dinja, għajt ġa Ġesu. Mhux faċli, imma possibbli għax hu jgħinna. Għandna dover nitolbu għal ħutna mejtin. F'din il-ħajja il-kol kemm aħna għandna ċans nesprimu l-imħabba tagħna. Il-mument tal-mewt huwa mument terribbli. Meta mbagħad ikollok bżonn l-għajnuna ta' ħutek. Għalhekk illum niftakru wkoll f'ħutna li m'għandhomx min jiftakar fihom. Għax aħna familja waħda.
Aħna instintivament bħallum niftakru fl-imħabbit kollha ta' ħajjitna, fil-persuni kollha li ltqajna magħhom, li ħabbewna li ħabbejnihom jew nkella kiddewna u kiddejnihom. Imma hemm eluf ta' nies li forsi mietu weħidhom jew ma kellhom ħadd mi jkunu weħdejhom. Dawk kollu ma parti mill-familja tagħna. Illum nitolbu wkoll l-aħwa tant vittmi tal-vjolenza, tal-ġuħ, tal-mart fid-dinja. Il-vittmi tal-inġustizzja. Dawk qegħdin quddiem Alla jitolbu il-ħniena tagħna u kif qal il-mulej meta tkellem fuq il-fqir li semmih Lazzru qegħdin fih dan Abraham. Ejjew nitolbu mhux biss għal ħutna mejtin, imma l-grazzja li aħna meta naħsbu fil-mewt tagħna mhux nitwerru, il-mewt dejjem kera. Tajt, il-mewt kera. Ġesu quddiem il-mewt tal-ħabib tiegħu Lazzru beka, liben ta' Alla magħmul bniedem. Fil-Vanġelu hemm vers wieħed biss li għandu żewġ kelmiet. Huwa proprju meta Ġesu quddiem il-qabar ta' Lazzru jinduna li tilef ħabib. U hemm vers l-Iskrittura li jgħid Ġesu beka. Ġesu beka. Il-bikja tagħna hija qaddisa għax hija il-ħlas tal-imħabba. U jekk beka li mgħallem min jien biex ma nibkix quddiem it-telfa ta' xi ħadd għażiż. Imma ir-risposta tal-li mgħallem ma tiqafx hemm. Il-bikja tan-nisrani hija bikja ta' mħabba, imma hemm ukoll it-tama tal-qawmien. Għax Ġesu jinsisti l-ordni li għandi jien li nagħtikom il-qawmien għall-ħajja. U fil-kredu aħna ngħidu nemmen fil-qawmien mill-imwiet. U aħna illum waqt li nitolbu għal ħutna mejtin nikkonfermaw lilna nfusna f'din il-fidi nemmen fil-qawmien mill-imwiet. U f'jum il-mulej ejjew nirringrazzjaw lill-mulej li fuq mewt setana ħareġ rebbieħ. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U għall-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bagħta taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħid fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nistqar ma' mudija waħda għal maħfra tan-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti ejjew nitolbu d-don
tal-fidi fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu għal ħutna l-mejtin biex il-mulej iħenna lihom u jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għalina biex aħna dejjem ikollna l-faraġġ tal-preżenza ta' Sittna Marija f'ħajjitna mod speċjali fil-mument tal-mewt tagħna. Nitolbu għal ħutna li qegħdin jitħejjew minħabba l-mart jew ċirkostanzi oħra tal-ħajja għal pass trement tal-mewt biex ikollhom serenità, paċi u sapport. Nitolbu għalina u għas-soċjetà tagħna biex quddiem il-mart u l-biża tal-mewt tagħżel li nkunu ta' sapport għal xulxin, mhux tħajjarna noqtlu lilna nfusna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. Rudar mulej hobsum bit mulej dannatu. Hobsum bit mulej il-qada, dar-regal tal-hobsum bit. Il-fertan allum mulej, monem tan allum mulej, u ħajjitna allum mulej, mar-regal tal-hobsum bit. Tina l-kol mulej il-grazzja tiegħek, tina l-kol mulej l-imħabba tiegħek. Ejja int mulej ġibhom miegħek, ir-regal tal-hobsum bit. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jenqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu għal-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej ilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlulek għall-qaddejja kollha tiegħek ħutna l-mejtin biex iddaħħalhom fil-glorja ma' ibnek u miegħu li miegħu qegħdin ninaqdu bis-sagrament kbir tal-ħniena tiegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem u kull imkien nrodulek ħajr. Bis-seta tiegħek nitwieldu, bir-rida tiegħek ngħixu. Għall-kelma tiegħek minħabba dnub nerġgħu lura fit-trab mingħajn issawwarna. U meta joġob lilek nissieħbu fil-qawmien glorjuż ta' ibnek li bil-mewt tiegħu fdina. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddissin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes, u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xems sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi radlek il-ħajr, birek, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dam tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjuż tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, rat il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddejt tiegħek il-Papa il-jum, lili qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, l-Isqof Joseph li qed jgħinni, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabittieba talbu x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Għader mis-Sir Ħanin
lilu li dek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek u l-koll. Ftakar fil-qaddija tiegħek il-qraba tagħna, l-ħbib tagħna mejtin li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-mamudija mitu fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal ħajja. Meta Kristu iqajjem il-mejtin fil-ġisem mill-art u jbiddel il-ġisem imsejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjuż tiegħu. Ħen għal ħutna mejtin kollha u għal dawk li ħallew din id-dinja fis-sewa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qatt naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek. Hemm int tixxotta kull dema minn għajnejna, hemm narawk Alla tagħna kif inti fik innifsek, hemm insiru nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apposti tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi mija. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lin-nies għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda l-biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Qudiemek hawn miġbura flimkien Ġesu nqimuk. Arana l-kol madwarek intaf kemm inħobbuk. Ħallina nibqgħu miegħek ħantuk kull ħajru ġie. Int lena d-dawl it-ta
ġejna ripartalek għal-kem ħafna miġburin bimħabbitna l-kol ninaqdu f'qalb Ġesu ibnek ħanin il-qatalbna ukbiralha fih tisma lil-feddej isma kentu fil-kantana Kristu ibnek il-mexxej darba raw id-dem u l-ilma issa biss il-ħobs umbik darba bada bħala bniedem issa biss taħseb irid. Nadurawko Ġesu mberkuk. Nadurawko Ġesu mberkuk. Nadurawko Ġesu mberkuk. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Jistriħu fis-slim. Nitolbu. Għati mulej id-dawlu slim li l-qardija kollha tiegħek ħutna l-mejtin li għalihom iċċelebrajna dan is-sagrament tal-għid bi Kristu Sidna. Nieħu l-opportunità biex nirringrazzja il-Monsinjur Dunkarm, il-Kappillan ta' Ħalbalzan lill-Kunsill, hawnhekk hawn is-Sindku wkoll u l-Kunsilliera, lill-komunità kollha, lil min ħasem, mod speċjali wkoll anke l-banda li animat, il-mużika, tant nies li qed jipparteċipaw ukoll dil-okkażjoni ta' Jum Ħalbalzan ukoll l-inizjattiva tal-PBS li jwassal il-Ħalbalzan u l-kultura tiegħu lill-pajjiż kollu. Inkomplu nitolbu ħutna għal ħutna l-mejtin, bit-tama li meta naslu aħna ikun hemm min jiftakar fina wkoll. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
نزلت عندك بالإصباح كليم جابرييلي شال كامارتك شخيبتك كلمات اسمويت بليفاتيك روح القدس جوفك بدل فاين باركي هلوز بها نونسياتا عشقتنا البلسانين من Nagħlqu din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika mill-Knisja Parrokjali ta' Ħalbalzan b'talba għall-erwieħ mejtin. O Alla ħanin u ta' mħabba, inti trid is-salvazzjoni tal-bnedmin kollha. Aqsam il-ħnina tiegħek fuq l-erwieħ ta' dawk li ħallew din id-dinja bil-fidi fik, speċjalment fuq dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. Ħollhom mill-luġieħ tal-purifikazzjoni u daħħalhom fid-dawl ta' dejjem tal-preżenza tiegħek. Aħna nitolbuk ukoll għalina biex meta jasal il-ħin tagħna insibu l-ħnina tiegħek u ninaqdu ma' dawk li ħabbejna f'ħajja ta' dejjem miegħek. Permezz ta' Kristu Sidna. Amen. Nixtiequ narfukom li nhar it-tlieta 4 ta' Novembru fis-6 ta' filgħaxija se tiġi ċċelebrata l-quddiesa annwali għall-erwieħ tas-saċerdoti u reliġjużi li għaddew għal ħajja ta' dejjem minn Novembru tas-sena li għaddiet sa dakinhar tal-quddiesa. Din il-quddiesa titmexxa mill-Arċisqof Charles Cicluna. Kulħadd hu mistieden jieħu sehem f'dan is-suffraġġju bħala sinjal ta' għaqda fil-fidi u talb komuni għall-mejtin tagħna. Nawguraw il-ħadd it-tajjeb lil kulħadd.